Fit-tliet rakkonti li nsibu fil-Vanġelu ta' trasfigurazzjoni, kull evanġelista jipprova jispjega x'ġara bl-istil u l-mod tiegħu. Meta niġbru it-tliet rakkonti flimkien, Mattew, Mark u Luqa, niġbru ħafna informazzjoni biex nippruvaw nifhmu x'ġara fuq it-Tabor. Dakinhar li l-mulej ħamiju tliet ċida eżis għalih, l-ewwel żgħażagħ li sejjaħ għal warajh, weħidhom tela fuq il-muntanja u aħna ngħidu tbiddel qudiemhom jew nkella bil-kelma Latina li nużawha wkoll fit-tiklu għażiż tal-parroċċa tagħna ġie trasfigurat qudiemhom. Imma eżattament x'kienet l-esperjenza, x'ġara. Dis-sena smajna r-rakkont mill-Evanġelju ta' San Mark għaliex kull festa tas-Salvatur issegwi l-Evanġelista li jkun qiegħed jinqara fil-Vanġeli tal-Ħadd matulek hija sena f'dik is-sena u din is-sena hija s-sena is-sena tal-Evanġelista Marku. Allura fil-festa tas-Salvatur ir-rakkont li nisimgħu huwa proprju ir-rakkont mill-Vanġelu ta' San Mark. Vanġelu ta' San Mark huwa l-iżjed wieħed primittiv l-iqsar Vanġelu fi 16 kapitlu u fin-nofs proprju fil-kapitlu 8 hemm l-istqarrija ta' Pietru li Ġesu huwa l-iben ta' Alla il-Messija. U Ġesu jgħidilhom tajdu lil ħadd. Jinsisti l-mulej li l-identità tiegħu ma tridx tkun xi ħaġa spettakolari li allura tisforza lil xi ħadd jemmen fih minħabba il-qawwa tiegħu jew il-glorja tiegħu. Għaliex għax it-triq li għażel hija t-triq tas-salib. Immedjatament wara li Pietru imnebbaħ minn Alla jaraf l-identità vera ta' Ġesu, int l-iben ta' Alla, int il-Messija. Il-mulej jibda jkellimhom fuq is-salib, fuq din il-liġi ħarxa ta' libertà li tfisser ukoll il-possibilità li aħna niġħduh. U jibda ifehmhom il-profezija li kienet inartat fuqu meta kellu biss 40 ġurnata, 40 jum. Hija festa għażiża ħafna għalina, il-festa tal-preżentazzjoni tal-mulej fit-tempju. U aħna bir-raġuni Ħal Lija fit-2 ta' Frar nagħmlulu festa kbira, bħalma nagħmlu festa kbira fl-ewwel ta' Jannar. Tgħiduli għaliex għax fl-ewwel ta' Jannar fit-8 jum ġie ċirkonċiż u sejjaħ Ġesu, Alla jsalva, Alla Salvatur. Imma fl-40 jum fit-2 ta' Frar xmum iħabbar lill-mulej wa dawl tal-ġnus, glorja ta' Iżrael u salvazzjoni, Salvatur. Imma lill-ommu jfema dan għad ikun sinjal li meruħ u sejf għad jinfidlek ruħek. U allura mal-glorja ta' Ġesu, mas-sebħ tiegħu, mal-fatt li huwa dawl tal-ġnus hemm ukoll il-profezija tal-libertà tal-bniedem li kapaċi u fil-fatt kultant tiġħdu huwa sinjal li meruħ. U din hija xi ħaġa li l-mulej malli Pietru jaraf l-identità tiegħu jipprova jispjega lid-dixxipli tiegħu. Ara bin il-bniedem se jmur Ġerusalem, jikkundannawh, jaħqruh,
iżebilħuh, jikkondannaw ħal-mewt u jsalbuh. Pietru dil ħaġa ma jifhimix u jgħidlu toqgħodx tgħidlek, Sinjur, imma jgħidlu warrab minn qudiemi. Għax inti tirraġuna bħalla jirraġunaw il-bnedmin. Għal-mulej Ġesu is-sebħ u l-glorja tiegħu, anzi minnhom jgħid l-ikel tiegħu u għal jagħmel ir-rieda tal-Missier. U għalhekk għalina wkoll huwa mument għażiż il-mument meta Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani jidħol fid-dialogu mal-Missier u jipprova jesprimi l-biża' id-dwejja li kienu qegħdin jaħkmuh. Sal għaraq imdemmi ħareġ mill-wiċċ sabiħ tal-mulej u jifhem is-sofferenza li kellu jgħaddi minna, il-kalċi li kellu jixrob. Imma fil-umanità tiegħu iċedi lejn din ir-regola ħarxa u jibsa. Mhux li jrid jien, imma li trid int. Hija regola li hija s-sigriet tal-glorja ta' Ġesu. Meta l-Evanġelista Marku jipprova jispjega il-glorja ta' Ġesu fuq it-Tabor, il-ħarsa tiegħu tifrex fuq żewġ elementi. L-ilbies ta' Ġesu u l-isplendur tiegħu. Il-biesu sar abjad u jammex bdija tal-aġeb. U għandu dal-kumment. Ma nafx jewux bitqejt tal-prodott kif jgħidu, imma għandu dal-kumment. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib ħwejjeġ bojot daqshekk. Wieħed jista' jagħmlu riklam ta' xi Londri dan. Imma dik kienet l-espressjoni tal-Evanġelista biex jipprova ifhemna jekk nistgħu nifhmu kemm der sabiħ Ġesu fuq it-Tabor. Il-biesu sar abjad u jammex bdija tal-aġeb. Dak huwa l-ilbies li se jitqatta f'erba' biċċiet fuq l-għolja tal-Kalvarju. Dak huwa l-ilbies li parti minnu se tingħata bix-xorti u qatgħu ix-xorti għall-mantar tiegħi. Dak l-ilbies li se neżżgħuh minnu fuq il-Kalvarju, dak l-ilbies fuq il-muntanja Tabor isir abjad u jammex bdija tal-aġeb. U dan l-ilbies x'irid ifisser? Santu Wistin jgħid fid-dija u fil-bjuda ta' dak l-ilbies hemm it-tisfija tagħna, hemm il-purifikazzjoni tal-Knisja. U għalhekk aħna nħarsu lejn is-Salvatur, inħarsu lejn il-ġmiel tiegħu, aħna naraw immaġini sabiħa, imma min jaf kemm hu sabiħ il-ġenna. Aħna nixxenqu biex nieħdu sem mill din il-purifikazzjoni, minn dan it-tiġdid, minn dan din iż-żgħożija li tidher fuq it-Tabor. Miegħu jidhru Elija u Mosè, it-tnejn jitkellmu ma' Ġesu. U Pietru affaxxinat biex ma ngħidx maġġeb jgħidlu Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu tliet tinet, waħda lik, waħda l-Mosè u waħda għal Elija.
San Mark huwa l-Evanġelista nistgħu nsejħulu l-iżjed żbukkat. Il-ħaġa jgħidha kif inhi. Isimgħu il-kumment ta' San Mark fuq San Pietru. Issa ma ninsewx li l-Evanġelu ta' San Mark joħroġ minn dixxiplu ta' San Pietru. Joħroġ minn komunità li kienet ħafna qrib il-prinċep tal-Apostli, imma l-kemm kienet jitkellem fuq il-kap tiegħu jgħid hekk. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Ma kienx jaf se jaqbad jgħid. Pietru quddiem id-dera tat-trasfigurazzjoni tal-mulej jibqa' bla kliem imma peress li paċ jgħid xi ħaġa u jgħidha hekk jitfaħħa. Aħna fil-pjazza meta ta' kull sena nisperaw ix-xita tħallina kwieti samlet biżżejjed. Meta fuq l-istilla jieqaf is-Salvatur u l-apostli jkunu madwaru iseħħ il-moment ta' trasfigurazzjoni, Pietru jkun quddiemu bit-tliet tiswaba. Dawk mhux jiġifieri rbaħna termblottu jew xi ħaġa, jew issa nqiegħdek jien stenna 3 ijiem u ngħidlek, imma huma daw it-tliet tinet. Nagħmlu waħda għalik, waħda l-Mosè u l-oħra l-Elija. F'ħafna ikonografija, anke fil-kwadru titular, San Pietru dejjem daw it-tliet tiswaba għaliex fl-ikonografija mhux orjentali biss li dejjem jitkellmu, aħna ngħidu ħafna affarijiet bidejna, kemm sbieħ u kemm koroħ. Imma San Pietru dak it-tliet tiswabet jgħidu nagħmlu 3 tienet. In-nostalġija, l-għaġġ biex din id-dera ta' sbuħija ma tispiċċa qatt. L-6 ta' Awwissu jkun kull jum. Sena kollha tas-6 ta' Awwissu. Imma l-mulej ir-regola tiegħu hija r-regola tar-realiżmu tal-ħajja. Hemm bżonn jinżlu minn fuq il-muntanja. U fil-wied taħt il-muntanja se jsibu l-awġ ta' din id-dinja u se jsibu wkoll nies li mhumiex kapaċi jifhmu l-identità vera ta' Ġesu. Imma l-kemm ħakimhom biża' kbir u l-biża' fl-Iskrittura huwa sinjal li xi ħadd qiegħed fil-preżenza ta' Alla. Tantu hekk li l-mulej li l-qaddija tiegħu ħafna drabi jgħidilhom la tibżgħux. Kelma li jgħidha lil Marija l-Anġlu la tibżax Marija. Jgħidha lil Ġuseppi la tibżax Ġuseppi. Il-mulej jgħidha wkoll lid-dixxipli tiegħu nolite timere la tibżgħux, la tibżgħux. Imma huma veru qabadhom biża' kbir. U mbagħad ġiet sħaba. Is-sħaba hija sinjal ieħor tal-preżenza ta' Alla. Il-poplu Ludi kellu żewġ sinjali tal-preżenza ta' Alla waqt li kien iterraq fid-deżert. Il-kolonna tar-nar u x-xekina, is-sħaba tal-preżenza. U hawnhekk għandna l-konferma li ormai m'għandniex bżonn l-arka tal-Patt l-Antik għaliex kollox miġbur fil-persuna ta' Ġesu. U jisimgħu x'jgħid il-missier bħala konferma ta' din il-ħaġa. Dan u ibni l-Aziz. Din il-kelma diġà smajniha meta Ġesu jitgħammed fi xmara Ġordan. Fil-fatt dawn huma is-sagramenti, il-misteri tat-tiġdid tagħna. Il-Magħmudija fi xmara Ġordan huwa il-misteru jew is-sagrament tal-ewwel tiġdid tagħna li jseħħ fil-Magħmudija. Meta aħna ningħataw il-libsa bajda, il-biesu sar abjad u jgħammet bdija tal-ħadd. Dik il-libsa bajda li nagħtu lit-trabi jew meta nagħmmet il-kbar illum nagħtuhom xalla ġnot il-libishom ma naslu qatt.
Dik il-libsa bajda tan-nisrani hija sinjal tat-tiġdid fil-Magħmudija meta aħna nsiru u li Talla. Imma it-trasfigurazzjoni hija il-misteru s-sagrament tat-tieni ġdid, dak li nieħdu fil-qawmien mill-mewt. Il-libsa bajda li tingħata lin-nisrani mhux fil-kefen, għax il-kefen m'għandux bwiet u jista' jkun ta' kull għamla. Imma l-libsa bajda, jekk aħna naqraw l-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwan, hija dik li jilbsu il-qaddejja tal-mulej waqt li jimxu warajh biex jagħtu glorja lill-Alla. Kollha libsin il-libsa bajda bħalma hum libbes biha s-Salvatur. Dak huwa d-destin tagħna. L-Apostlu missierna San Pawli spjegana li d-destin tagħna li nkunu sbieħ pas-Salvatur. Ovvjament jekk inti qasir, se tibqa' qasir, ħan nitkellem fuqi. Mhux kwistjoni li issa mbagħad nistenna biex nitwal. Forget it. Imma kulħadd bl-identità tiegħu se jitlibbes bil-ġmiel tas-Salvatur. Għaliex aħna werrieta miegħu. Dak li hu tiegħu huwa tagħna u ħalla salih. Ħalla salih. Il-prezz diġà imħallas. M'għandniex għalfejn inkwetaw. Ħalla salih fuq is-salib. Imma fil-qawmien tiegħu mill-imwiet u fl-irxox ta' ommu tagħna sinjal li dan, u jinsisti l-Apostlu Pietru, aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza. Ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta rrafnikom dwar is-seta ta' Sidna Ġesu Kristu. Għax dan li qed naraw is-seta tas-Salvatur. U jidher sabiħ mhux għalih biex jagħtina sinjal ta' tama, biex ifakkarna li aħna u kollu li il-missier fuqna il-missier jgħid l-istess, dan u ibni l-Aziz, din ibinti l-Aziza. Dan huwa messaġġ importanti ta' trasfigurazzjoni. Imma jkompli fit-trasfigurazzjoni il-kelma li smajna fil-Magħmudija tal-Mulej fil-Ġordan ikollha konklużjoni importantissima. Isimgħu lilu, ipsum audite, isimgħu lilu. U li nisma' l-mulej u għal-mod kif jien se niġi trasfigurat, jgħidilna San Pawl missierna, mibdul fi xbija tiegħu. Xi ħaġa li insisti fuqha l-Papa Franġisku meta fid-dokument Gaudete et Exultate jifirħu jtennew jallimna l-Dusija mhix xi ħaġa li ma nistax nilħaqha irraġġunġibbli, imma li jien naraf is-sejħa speċjali tiegħi, sejħa tiegħi biss, jekk ma nwettaqiex tintilef li nkun Ġesu fil-vokazzjoni tiegħi. Inkun min inkun, int min int, Mammet imsejjaħ bil-ħajja tiegħek biex tkun Ġesu ieħor. U allura min jaħdem għal ġid komuni, min jaħdem għal ġustizzja, il-Papa jatina l-beatitudnijiet u jedinna din il-lusija konkreta. Mhix tal-distatju tal-Karta Pesta, aħna nammirawhom, nirringrazzjaw l-artisti bħal Karlu Darmani tal jagħtuna daw iġbijat sbieħ. Imma aħna fit-triq, fil-familji tagħna niltaqgħu ma' ġbijat sbieħ tas-Salvatur, fl-om li tagħti ħajjita l-ulieda, fil-missier li tħabad biex ikun fidil lejn martu u jgħajjex il-familja tiegħu, fil-politiku li jaħdem għal ġustizzja u għal ġid komuni.
f'dak kollu li hu professjonist u mhux qed jagħmel għal flus imma biex jaqdi l-proxmu, veru li tgħajjex il-familja. Fis-saċerdot li jagħti ħajtu, fis-soru konsagrata lill-Alla li ma tħares lejn ħinijiet biex taqdi l-proxmu. Dawn huma nsaraħutna qrib ħafna tagħna li fihom hemm il-glorja tas-Salvatur. U din hija trasfigurazzjoni ta' kuljum. Il-trasfigurazzjoni li minn ħajti minkejja dnubieti jiena insir dejjem iżjed xbija sabiħa ta' Ġesu. U mbagħad jasal il-mument fejn niġi għat-trasfigurazzjoni definittiva. Il-mulejx qalilhom huma unislin minn fuq il-montanja. Reġornalhom is-sigriet tom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw. Qabel bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi. Imma bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Xi tfisser? Din hija domanda li nagħmlu aħna wkoll aħwa. Meta jmut xi ħadd żagħżugħ, meta jmut xi ħadd għażiż. Ngħidu imma wara l-qabar xejn. Taħbit kollu għal xiex. X'destin għandna aħna? Il-qabar jaqgħu għal aħħar kelma fuq l-esistenza tagħna Alla ħares. Il-mulej jinsisti li trasfigurazzjoni tiegħu hija konferma li d-destin ta' ħutna li telqu qabilna u tagħna li għadna hawn imma nagħmlu l-pass ukoll maħniex maġlin imma nagħmluh huwa l-irxox tiegħu. Il-glorja tiegħu. Tgħidli x'għandi nagħmel afda fih fil-ħniena tiegħu. Afda fih fil-qawwa tiegħu. Isma' lilu u l-kelma tiegħu. Għaraf li tjubija fija prezz u li kien glorja, sebħ, qawwa u salvazzjoni kienu kol sinjal li jmeruh. U dawn ix-xhieda, daw it-tliet sajjieda Pietru, Ġakbu, Ġwanni, Indri baqa' jistenna mal-oħrajn, kienu l-ewwel żgħażagħ imsejħin, kienu xhieda speċjali tal-qawmien tat-tifla ta' Ġajru, tal-agonija tiegħu fil-Ġetsemani u fuq kollox tat-trasfigurazzjoni fuq it-Tabor. Meta qam bil-imwiet ikkonfermaw li dak li raw ma kienx ħrejjef, il-kelma li semgħu kienet vera għaliex iridu nammettu tnejn minnhom tfixklu quddiem is-salib. Daw ix-xhieda li raw it-trasfigurazzjoni l-aqwa ta' Pietru, Ġakbu, Ġwanni. Ġwanni raħ imsallab għax kien ħdejn ommu Marija u ħassiba hu u lis-Salvatur taħ konsolazzjoni kbira għax Ġesu kien jaf li ommu se jkun hemm xi ħadd joħsieba. Mhux se jħalliha weħeda armla li tilfet it-tifel tagħha wkoll issa. Għallu ħsieba dik ommok, dak hu ibnek, għax il-mulej ħaseb anke f'ommu qabel miet. Imma tnejn l-oħrajn, Pietru ċaħdu 3 darbiet, darba darbtejn tlieta, u Ġakbu sparixxa. Tafu li kien hemm ommu Ġakbu ħdejn is-salib. Ommu Ġakbu dik li kienet qalet il-Ġesu isma' daw it-tnejn ikunu ħdejb ta' fil-glorja. Immaġinaw il-Ġesu u minflok Omelija jkun hemm San Ġwan u San Ġakbu għax ommhom hekk talbithom. L-oħrajn l-10 oħra eru għalihom għax ħadd ma kien aħjar mill-oħrajn, kulħadd l-istess, kulħadd irid jieħu l-ikbar biċċa mill-kejk.
U Ġesu qalilhom, imma allura intom ma fimtu xejn. Tixorbu l-kalċi li se nixrob jien, titgħamdu bil-magħmudija ta' sofferenza. U daw qalulu iwa għax ridu l-promotion. Qalilhom il-kalċi tixorbu iva. Imma non sta għalija, mhux għalija li ngħidilkom min se joqgħod fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. Daw ix-xhieda imma wara l-qawmin tiegħhom mill-imwiet għalkemm tfixklu fis-salib tiegħu saru x-xhieda tiegħu. Ġagbu huwa l-ewwel wieħed mill-apostli li jmut martri. Pietru huwa dak li għal 3 darbiet jikkonferma l-imħabba tiegħu lejn Ġesu, inti taf li jiena nħobbok u jirċievi l-konsenja pastorali, ira il-merħla tiegħi. Ma qallux tiegħi tas-Salvatur il-merħla, mhux tal-Arċisqof jew tal-Kappillan. Aħna tas-Salvatur. L-ebda Arċisqof ma jista' jgħid intom tiegħi, jekk jgħidlek f'isem il-Mulej Ġesu. F'isem il-Mulej Ġesu, għax il-Pietru Ġesu ma qallux ira il-merħla tiegħek, ira l-merħla tiegħi qallu. U Ġwanni meta Pietru qallu dar se jiġri minnu, qallu inti tindaħalx jekk jogħġbok. Għax Ġesu kien naqra żmozz ukoll, bħall-Arċisqof, jew l-Arċisqof bħalu. Imma Ġwanni kellu jkun ix-xut tal-glorja tal-Mulej fis-sinjali tiegħu bħala l-Evanġelista l-aħħar li kiteb u li tagħna it-teżori kbar bħat-tagħlim fuq l-Ewkaristija tal-ħasil tal-riġlejn. Urina l-glorja ta' Ġesu fis-sinjali tiegħu. Tiftakru l-ewwel sinjal it-tiġ ta' Kana x'jgħid San Ġwan. U d-dixxiplu tiegħu raw il-glorja tiegħu. Għax fehem Ġwanni li dak li raw fuq it-tabor kien kollu konness mal-ħajja kollha ta' Ġesu. Jiena biex nikkonkludi nixtieq li naqbdu ftit is-sunett, mhux biex irrewħu biss, tistgħu trużaw ukoll. U tgħiduli inti x'mort tikteb illum kemm ktibtek tqil. Kif tafu s-sunett irid ikollu 14-il vers u hemm żewġ tipi, jew Petrarkjan jew Shakespearean. Dan huwa Shakespearean għax jispiċċa b'żewġ linji. U allura għandu 12 vers u mbagħad it-tnejn konklużi. Jien naħsib fiż-żgħażagħ din is-sena, peress li f'Ottubru għandna s-sinodu taż-żgħażagħ, immaġinajt li Ġesu jħares li ż-żgħażagħ fil-Vanġelu. Min kienu ż-żgħażagħ li ltaqa' magħhom Ġesu u l-ħarsa tiegħu x'kienet tfisser għalihom. Il-ħarsa tiegħek tinfet il-qlub jibsa, modrija kbira tfittex lis-sajjieda u leħnek ħlejju isejjaħ għall-indiema għal faraġġ bnin li jenni lill-għajjiena. Iftakru immaġinaw daw l-4 sajjieda, Indri u Pietru, Ġagbu, Ġwanni, 3 minnhom xhieda fuq it-tabor, jisimgħu dan il-leħen, il-ħarsa tiegħu, ejjew warajja. Hija ħarsa ħelwa li ssejjaħ għall-indiema. Fil-fatt Pietru jgħidlu dbiet minni għax jiena midleb. U Ġesu jgħidlu tibżax, nagħmel minkom sajjieda tal-bnedmin. Il-ħarsa tiegħek tofroq id-dlam ċappa tal-lil tal-mewt li ħakem lil bint Ġajru. Talita kum u tfajla tfeċċ għal-ħajja f'tannija ħelwa ta' Żożija mġedda. Din it-tifla ta' 12 sena. Missiera imbikki jibgħat messaġġier għan Ġesu, anzi jmuru jgħidlu binti mietet, qiegħda tmut, ejja. Ħatfejjaqa, tilħaq tmut. U jieħu miegħu it-tliet xhieda ta' trasfigurazzjoni. Il-Pietru, l-Ġagbu u l-Ġwanni. Jidħol u qudiemhom jgħidilha tfajla talita kum. U hi terġa' tirritorna l-ħajja
f'tanniqa ħelwa ta' żożija mġedda bil-ħarsa ħelwa, bil-messa ħelwa ta' Ġesu. Il-ħarsa tiegħek taraf dema kibja quddiem żagħżugħ li ħalla l-ommu mbikma u idek b'qawwa tmiss il-friex tal-qerda u najm tissamma b'ferħ ta' għodwa ġdida. Najm mhux il-bot minn Kana huwa raħal ċkejken fil-Galilija wkoll. U Ġesu jkun għaddej u jara il-funeral ta' żagħżugħ l-uniku iben ta' armla. Dik l-armla kienet qed tibki għall-bina u għall-fatt li issa m'għandha ħadd min jieħu ħsiebha. Jiġifieri kkundannata biex tittallab. U Ġesu jmiss dak it-tebut u jreġġa lit-tifel tal-armla ta' Najn għall-ħajja. U Najn tissamma kulħadd imaġeb is-summat bil-ferħ ta' għodwa ġdida x'għal dik ħażagħżugħ, għodwa ġdida. Il-ħajja reġgħet bdiet, bħalma reġgħet bdiet għat-tifla ta' Ġajru, reġgħet bdiet ukoll għalih. U t-talba tagħna x'inhi? Il-ħarsa tiegħek fuq it-Tabor tinxteħed fuqna wkoll biex f'qalbna titwi. Viva s-Salvatur!